dik tatni toma ta' ġifieri tgħix l-arti mill-qrib, issir taf l-artisti wkoll u tidħol parti minn ċirku ta' persuni li japprezzaw l-arti għal dak li hi. Il-minuta tibda issa. Alex Zammit, assistent kuratur. Alex, kif iddeċidejt li inti tidħol fid-dinja tal-arti? Naħseb l-arti dejjem kienet passjoni għalija, ma bdietx minn xi studju formali jew xi avveniment partikolari imma b'interess personali li dejjem ressaqni lejn l-arti. Palissa nafu li inti ko-kuratur f'esibizzjoni ġdida, x'tista' tgħidilna fuqha din l-esibizzjoni, x'nistgħu nistennew meta niġu narawha? Mela, l-eżibizzjoni hija For Want of Not Measuring, il-kuratur huwa Vince Briffa u jiena qed nassistih bħala ko-kuratur. Nidħlu fis-suġġett ta' kif inqisu l-affarijiet. Nafu li l-arti għandha l-mod tagħha kif tesplora temi li anke jkunu kurrenti u fosthom din hija waħda minnhom. L-eżibizzjoni se ddum għaddejja sal-aħħar ta' April ġewwa Spazju Kreattiv u se tagħlaq b'mument interessanti ħafna fejn ħanoħorġu il-katalog tal-exhibition, ħajkonna panel discussion, diversi esperti f'dan is-suġġett u anke l-artisti li qed jipparteċipaw li wkoll jikkontribwixxu mill-perspettiva tagħhom bħala artisti.